It-tieni ġurnata tas-sajf kienet immarkata minn żewġ traġedji, waħda minnhom f'Baħar iċ-Ċaq, traġedja li ħallit familja sħiħa f'xokk illi ftit tista' tiddeskrivih bil-vittma ikun tifel ta' 6 snin. Kien il-ħadd wara nofsinhar meta Iċkejken Zejlin tilef ħajtu wara li nstab mitluf minn sensieħ f'pool privata. Rapporti qed jindikaw li t-tifel kien ma' xi qraba feliq li għandhom fl-inħawi u f'ħin minnhom ma derx aktar. Kif indunaw huma bdew ifittxuh u minnu fih informaw lill-pulizija. Diversi sezzjonijiet tal-pulizija bdew it-tfittxijiet fiż-żona tal-madwar u ftit wara bl-użu ta' dron tal-pulizija it-tifel der f'pool ta' residenza mitluf minn sensieħ. It-tifel ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza iżda tilef ħajtu ftit tal-ħin wara. Il-maġistrat Joe Mifsud ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta fil-waqt li l-pulizija għaddejja bl-investigazzjoni dwar dan il-każ. Din l-istorja ta' Zejlin mal-ewwel ġibdet mewġa ta' solidarjetà fuq il-midja soċjali mal-familja li għaddejja minn din it-traġedja li ftit tista' titfisser bil-kliem. Bitzija tat-tifel tajt illi ma tistax temmen dak li seħħ u li tixtieq illi din hija biss ħolma. U għal-ħabta ta' 8:30 ta' fil-għaxija tal-ħadd din id-darba f'Għawdex, raġel ta' nazzjonalità Indjana tilef ħajtu traġikament wara li waqaf bitħa interna minn oli ta' 5 sulari. Il-każ seħħ fi blokk appartamenti fi triq George Borch Olivier fir-Rabat fejn minn investigazzjoni preliminari jidher li r-raġel waqa' wara li prova joħroġ minn tieqa minħabba li kien issakkar fl-appartament fejn jgħix. Fil-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku iżda sfortunatament u kien iċċertifikat mejjed fil-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat Simon Grech li ħatret diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta li ġiet appuntata fil-waqt li l-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin.